Twaħħlu aktar minn nofs il-pajpijiet fil-mina li ser taqqat l-impjant ta' reverse osmosis f'Pembroke mal-imħażen tal-ilma f'Taqali. Il-mina btul ta' kważi ta' 10 km saret b'investiment ta' 27.5 miljun euro, parti minnhom minn fondi Ewropej. Il-formazzjoni tal-mina kienet tinvolvi tħaffir minn 4 postijiet differenti li huma Pembroke, tal-Ibraċċ, Liklin u Taqali. Waħed minn dawn il-pajpijiet li huma wiesa aktar minn metru se pompja l-ilma mill-impjant ta' Pembroke għal ġipjuni f'Taqali fejn jitħallat ma' ilma tal-pjan u jiġi trattat biex jiżgura taħlita ta' kwalità aħjar. Fil-mina hemm pajp ieħor li se jwassal l-ilma imħallat ta' kwalità tajba liċ-ċentru ta' Malta b'sistema ġdida ta' gravità mingħajr ebda ħtieġa ta' pompi. Il-proġett mistenni jibda jiffunzjona sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Bil-perit tal-proġett Mario Balzan jispjega li madwar 3000 tunellata ta' pajpijiet qed jiġu installati fix-xogħlijiet taħt l-art. Fuq din-naħa huma pajpijiet tal-1200 li huma pumped minn Pembroke għal Taqali. Mbagħad by gravity on this side għandna tal-800 mm pipes li ħajjeħdu mill-istess Taqali wara li jkun dan l-ilma li ġej mill-arrow ta' Pembroke. Dak ħajtħallat fil-reservoirs ta' Taqali u mbagħad jiġi by gravity lej ħattart u lej li qed naraw hawnhekk hija lej San Ġwan. Dan il-proġett qed jassigura li mhux biss jitnaqqas l-impatt ambjentali tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma, imma fl-istess ħin ikompli jassigura toma konsistenti u aħjar tal-ilma. Il-perit ta' dan il-proġett spjega li dan il-proġett se jiżgura li jiġi sfruttat il-potenzjal għat-taħlit tal-ilma mir-reverse osmosis filwaqt li tiġi imnaqsa l-enerġija użata fl-ippumpjar tal-ilma. Meta jitlestew dawn ix-xogħlijiet se jkun possibbli li aktar minn 50 metru kubu ta' ilma jitwassal kuljum direttament mill-impjant f'Pembroke għal ġibjun f'Taqali.